Min jedet il-verità jedet id-demokrazija u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ma defendix il-verità. Kien dan il-messaġġ ta' deputat Prim Ministru Chris Fearn u s-Segretarju Parlamentari Clifton Grima f'konferenza tal-aħbarijiet meta tkellmu dwar il-mod kif Adrian Delija ċeda l-pressjoni u ħalla lil Simon Busuttil ma jerfax ir-responsabilità politika u l-mexxa kampanja fuq gidba ċertifikata. Id-deputat Prim Ministru Chris Fearn qal li Adrian Delija għażel ma jiddefendix il-verità u issa ħalla lil Simon Busuttil ma jġorx il-konsegwenzi tal-każ Grant. Deċiżjoni li ħa minħabba l-qasma li hemm fil-Partit Nazzjonalista. Żied li meta għandek partit ewlieni li jkun ibbaża kampanja elettorali sħiħa fuq fabrikazzjoni u l-kap ta' dak il-partit jiddefendi l-fabrikazzjoni u jagħmilha tiegħu, ikun qed ifisser li l-proċess demokratiku ipoġġih taħt id-dida. Biex tkun gvern alternattiv, trid turi li għandek l-appoġġ tal-membru parlamentari tiegħek stess. Kella ma tistax ikollok kabinet u tmexxi kabinet. Illum Adrian Delija huwa ċar illi m'għandux l-appoġġ tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Naħseb wara kemm jista' jaspira li jkun f'pożizzjoni li jkun jista' jmexxi gvern u jkun jista' jmexxi pajjiż. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima innota kif fl-aħħar sigħat Adrian Delija waqa' fil-muta u ma reġax tkellem kif tkellem il-ġimgħa li għaddiet fuq dak li kien se jagħmel. Dan wara l-minflok ikkonvinċa lill oħrajn fil-grupp jaqblu miegħu, spiċċa ma twax dak li ddeċida li jagħmel anke jekk kien jaf li dak kien il-pass li kellu jagħmel. Delija du ma tax spjegazzjoni għaliex ma kienx kapaċi jdaħħal fis-seħħ id-deċiżjoni tiegħu minkejja li huwa l-kap tal-Partit Nazzjonalista, qal is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima. Naħseb li dan ikompli jikkonferma kemm ir-realtà hija illi il-kap tal-Partit Nazzjonalista jew dak li suppost huwa l-kap tal-Partit Nazzjonalista għandu qasma kbira fil-grupp parlamentari biex ma nsemmux ukoll li fl-amministrazzjoni tal-istess Partit Nazzjonalista jidher illi ma jgawdix tal-appoġġ.